Numru kbir ta' residenti Qriema qed jilmentaw b'saħħa minħabba l-mod kif qed isiru x-xogħlijiet mar-roundabout ta' triq l-Imdina u triq Ħalluqa, xogħlijiet ta' tħaffir ta' trinek illi fi kliem dawn il-familji qed jimblukkaw l-aċċessibilità. Fuq il-midja soċjali l-frustrazzjoni tar-residenti qed toħroġ b'mod mill-aktar evidenti u ħafna qed jinsistu li d-drittijiet tagħhom bħala residenti qed jiġu injorati. Kumment partikolari fisser kif diversi familji spiċċaw ma jistgħux jidħlu fi djarhom stess, il-ħsejjes bil-lejl qed iżommhom imqajmin u trab qed jiggrava kundizzjonijiet bħall-ażma. Barra minn hekk ir-residenti b'diżabilità tilfu l-aċċess u parkeġġ riservat tal-jum. Mara oħra spjegat li dawn ix-xogħlijiet fi triq Ħalluqa u triq l-Imdina għamluha impossibbli biex jidħlu d-dar b'mod sigur. Fil-fatt id-djar spiċċaw bi pjanċa tal-ħadit qudiemhom, il-garaxxijiet prattikament imblukkati u ma sar ebda passaġġ sigur biex jgħaddu minnu n-nies. Qegħdin insofru storbju kontinwu bil-lejl, problemi tas-saħħa minħabba trab u residenti b'diżabilità qed jispiċċaw waħlin ġewwa għax l-aċċess ġie meqrut. Dan mhux aċċettabbli, għandna dritt għal djar siguri u aċċessibilità skont il-liġi. Dawn id-drittijiet bażiċi qegħdin jiġu injorati, qalet din il-mara. Residenti ieħor spjega kif dan kollu qed isir biex skont l-awtoritajiet jittaffa traffiku li jkun hemm mar-roundabout. Iżda insista li billi naqsu l-bankina u jagħmlu lejn oħra dan żgur mhuwiex għal ġid ta' residenti, anzi bil-kontra. Apparti minn hekk persuna oħra fakret illi madwar 6 snin ilu fl-istess żona ta' Ħalqormi kienu qalaw kollox bis-supposti taffu traffiku iżda kif konna bqajna u l-istess jerġa' jiġri issa. Kien ftit tal-ġimgħat ilu meta l-Gvern ħabbar li se jwettaq dawn ix-xogħlijiet ma' din ir-roundabout, proġetti li ġibet lejh kritika enormi minħabba l-fatti li kollox se jibqa' prattikament l-istess, apparti li se tittikel parti mill-bankina li jużaw ir-residenti.